Good morning, guys. We welcome you back for another exploration. In-nota li ħofra minnhom kienet iktar fonda mill-li suppost. Kien jidher ċar parti minn saqaf ta' struttura beħnejiet, struttura tal-ġebel li tifforma parti minn saqaf ta' struttura taħt l-art aktar kbira. Kien għaddej minn hawn qal li hawn periklu hawn jiena dan iċitar ruħi jiena jtħammur niżel il-kamera. Għax kif tafu Stephen kif għedtilkom huwa espert fuq il-ġubjuni ta' Malta, naħseb qatt m'hawnx footage tal-ġubjuni Cisterna. CNG Trekventures in collaboration with Cngfotography. A solo adventure shop. Good morning, guys. We welcome you back for another exploration. Hope you are all doing well. Hope you had a nice Christmas and preparing for this new year, this coming new year. Mela, ninsabu fid-ditch ta' Sant'Andrija, il-Belt Valletta. Parking area, warajja kif taraw. U parking area, però li fija dawel ħafna ħofor. Tgħidli biex ġej xi riklam illum fuq it-toroq, laqgħa xej. Din il-ġimgħa eżattament 6 ilu, il-ġimgħa l-għaddiet, il-professur Ruben Paul BORG, l-inserta kuġin tiegħi wkoll, innota daw il-ħofor f'dan il-parkeċċ li qed taraw warajja. Fil-foss jiena osservajt żewġ ħofriet fl-art, osservajt kanali minn fejn niżel ammont kbir ta' ilma u kien jidher ċar parti minn saqaf ta' struttura beħnejiet, struttura tal-ġebel li tifforma parti minn saqaf ta' struttura taħt l-art aktar kbira. Waħda mill-ħofriet hija din u l-oħra hija din li qed taraw. Hemm dawrin bil-kurduni tal-pulizija u bil-barrier. Kemm jista' jkun jevitaw il-periklu li hawn. Bħal daqstant jiena nformajt minnu fih sabiex ikun jista' jiġi verifikat kemm huma estiżi dawn l-istrutturi u f'liema stat jinsabu. Anki biex tittieħed azzjoni kemm jista' jkun immedjata. Kellem lil Stephen Mallia fuqhom li diġà nafuh mill-vlogs preċedenti li qegħdin hawn fuq, qed tiċċettjaw fuq kemm hu kemm għandu għall-qalbu il-ġibjuni u stiednu biex iniżżel kamera u jara xi jsib ġodaw niżdew xtoqbiet. Maħna għanna l-Stephen li se jgħidilna aktar x'saf. Stephen, tgħidilna naqra l-istorja ta' kif instab eżatt din iċ-Cisterna. Dal-aħħar ġimgħa l-oħra. Ġimgħa l-oħra tista' tgħid. Kollega tiegħi Ruben Paul BORG, jiġi kuġin tiegħek. Kien għaddej minn hawn qal li hawn periklu hawn jiena kif jgħidli hemm xi ħaġek u dak dan eċetera ruħi jiena jtħammur niżel il-kamera. Għax kif tafu Stephen kif għedtilkom huwa espert fuq il-ġubjuni ta' Malta qed jagħmel dak il-proġett. Bart il-kesħa. Il-kesħa. Vera. Bart ġejtu insomma u skoprejna dal-imbirek ġibjun interessanti. Issa inti sibqa' ppostjat inna dak ir-ritratti li qed naraw hawnhekk ukoll u llum ħa nippruvaw niġbdu xi footage żgħir. Naħseb qatt m'hawnx footage tal-raw il-Cisterna. Qatt m'hawnx Cisterna. U l-erja x'isimha eżatt Stephen l-erja ta' l-erja wek din ta' St. Michael's Bastions. Iva. Hemm fuq hemm Hastings. Fuq na jiġi Hastings iva. U ovvjament faċċata eżatt jiġi Manuel Island. Manuel Island. Din il-parking area famuża kulħadd jitfgħu hekk bla doċċ. U konna qed ngħidu li aktar xogħol taħt kien hawn xi ħaġa tas-submarine. Eżatt. Eżatt taħt naw. Eżatt, hawnhekk kienu bdew proġett li bdew iħaffru. Tunnels fej il-submarines kienu jitlu jiskennu. Eżatt. Four tunnels jew ħamsa mbagħad inġibu l-pjanti fejn kienu ħajgħaddu u jibqgħu għaddejjin taħt nofs il-belt. Mhux jibqgħu sejjin sa naħa l-oħra. Però il-proġett kien ġi kanċellat ma komplew. Naqra iktar informazzjoni fuq dan il-ċisterna, Stephen. Jiflaħ mal-miljun u nofs litri kbir ħafna, mhux l-ikbar wieħed li hawn fil-belt, l-ikbar wieħed li hawn San Tirmu. U bħala construction tiegħu kif qiegħed? Qed naraw il-pjant hawnhekk tagħha. Dan ngħid Stephen dejjem ikollu l-pjanti available, ġifieri. Kull min għandu bżonn xi pjanta ta' xi ġubjun f'Malta, Stephen. Jew il-public works. Public works. Grazzi lilhom għax huma kollhom kollu. Bħala construction, kif tista' tiddeskrivi għandna? Huwa nights period, żmien il-kavalleri, però dokumentat minn żmien l-Ingliżi. Jaf hemm xi pjanti fil-biblioteka ta' qabel l-Ingliżi, però ma qatx nidħol hekk dettall.
li nafu żgur fih li huwa two chambers. U l-problema jali wieħed minnhom mirdum kompletament. Infatti r-ritratti li jidru li ġew pubblikati dal-aħħar. Jidru li hemm xi ġebel mill-arkati. Eżatt, jiġifieri rradmu naħal-oħra. U ħareġ żbokka fl-ieħor. Issa l-interessanti ħafna li dan ilu s-sili għat zgur minn żmien il-gwerra jew wara l-gwerra. It-tieni gwerra, eżatt, jiġifieri ħafna mill-materjal jidher li huwa leftovers jew minn qattgħu xi shelters fil-viċinanzi. Wasibna xi borom xett li hemm xi borom. Jidru fil-ritratti li hemm borom tal-ħadit u affert li l-problem kienu qed jintużaw dak iż-żmien u mbagħad spiċċa kollox. Mela, Stephen qed jgħidli wkoll illi kif tistgħu taraw daw iċ-ċangaturi dritti hawn. X'kienu eżatt Stephen hawnhekk u warajna. Jista' jkun li kienu? Faċli tinnota li peress li hawn area kbira ta' water catchment. Jista' jkun il-każ, mhux jista' jkun il-każ ċert li l-ilma kien jiġi minn fuq is-swar. Kien jibqa' nieżel biex jimlew dal-ġibjum. Qed ngħidu għal daw taw. Kanali mqattajn fil-blat. Laqqas huma ġifieri pajpiet tal-fuħħar, ġifieri vera antiki. Kanal. Litteralment kanal imqatta fis-swar u mgħotti b'ċangaturi. L-istrutturi offru opportunitajiet interessanti kemm darba jiġu restaurati għal ħażna tal-ilma, iżda huwa wkoll interessanti ferm il-materjal l-irdim li ntefa matul is-snin, snin twalilu ġewwa fihom. Nispera li sibtu dan il-vlog interessanti guys, se nkomplu nsegu l-awtoritajiet se jagħmlu fuq dan il-ġibjum u jekk jista' jkun forsi jingħatfuh u jiġi jintuża u forsi jintuża biex jerġgħa lura l-ilma. Qed inkomplu naħdmu fuq vlogs iktar interessanti u esplorazzjonijiet ġodda għalikom. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, saħħa u slim! Thanks for watching. Remember to subscribe, like and share.